F'dawn iż-żminijiet tal-miliet l-atmosfera fil-monasteru tas-Sorijiet tal-Klawsura hija waħda ta' paċi fejn it-talb tas-Sorijiet ikun immirat b'mod speċjali għal dawk li qed jaffaċċjaw id-diffikultajiet jew jgħixu fis-solitudni. Minkejja l-ħajja fi-skitu t-talb, is-Sorijiet qasmu magħna kif il-miliet għalihom huwa żmien ta' riflessjoni profonda u talb. Kristu huwa l-awtur tal-miliet, Christmas is Christ. Qegħdin niżvijaw, qegħdin ngħixu konsumizmu sfrenat bla sens. Il-miliet xi jfisser, jgħidulek. Min jiċċelebraħ il-miliet b'mod pagan, ħanpoġġi hekk, m'hemm sinifikat ta' xejn. Għax il-miliet mingħajr Kristu ma jeżistix. Aħna tal-miliet intolbuk tal-mod partikolari għal dawk il-persuni li huma berdin fil-ħajja tagħhom, ħalli l-ispiritu tal-miliet Ġesu Bambin iktar jidħol fil-ħajja tagħhom. Għas-Sorijiet tal-Klawsura l-miliet huwa żmien importanti, speċjalment fil-ħin tal-quddiesa ta' nofs il-lejl. Il-quddiesa ta' bil-lejl li żżied li nħobb, għax jiena kont imċaħda minna ma kont qatt nista' nisma' quddiesa ta' bil-lejl bimħabba li konna b'ħanut kbir u ħanut bar kien. U allura il-quddiesa ta' bil-lejl qisni dik il-ħaġa li qatt ma kelli f'ħajti u hawnhekk sibta minn meta dħalt. Is-Sorijiet għallulna li anke jekk jgħixu l-bogħod mid-dinja ta' barra, iħossuhom qrib ta' kull min qed ibati u li t-talb tagħhom ma jieqaf qatt. In-nies iħossuhom protetti bit-talb tagħna. Telfhom jaqgħod kuljum eċemplu, imma aħna dejjem narhom li aħna qegħdin hawn preżenti biex nitolbu għalihom, iħossu s-sapport l-interċessjoni tagħna hija kbira quddiem Alla, jgħidulna Alla ħarsmawx intom. Persjenti joħti jew ġew li għall-madre, jiena kon niġi mal-familja l-quddiesa nofsi li hawnhekk. U għadhom jiġu l-mammiddedi għadhom jifilħu u jiġu u għalla għasorta nkun għara fl-imkien. Jena għalla sejjaħli bħalma sejjaħ il-daw kolla u għarrafni li jridni għawnek miegħu biex nkun qalbi ma' qalbu u ngħix dil-ħajja miegħu sakemm joħodni għall-eternità.